Preżentat uffiċjalment l-edizzjoni ta' din is-sena tal-August Moon b'ris The Malta Community Chest Fund illi se ssir fl-ewwel ta' Awwissu fil-Verdala. Dettalji dwar din l-attività nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet illi matula kien spjegat illi l-August Moon ta' din is-sena se jżomm ma' tradizzjoni ta' ikel u xorb tal-ogħla kwalità, waqt li dawk illi se jattendu se jgawdu wkoll minn divertiment mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Meta kienet qed tirrispondi għal mistoqsijiet tal-midja, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fissret dan il-ballu bħala wieħed mill-attivitajiet prinċipali illi l-iktar irrendu fondi neċessarji biex il-Malta Community Chest Fund tkompli taqdi l-missjoni tagħha. Għalhekk appellat biex in-nies jattendu ħalli l-edizzjoni ta' din is-sena tkun suċċess. Huwa importantissimu għaliex huwa s-sors li minnu niġbru parti sostanzjali mill-fondi li jkollna bżonn, u ovvjament niġbruhom bil-konkurrenza tal-pubbliku. U ikollna preparamenti li minn sena l-oħra jibqgħu għaddejjin. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll miċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv, il-Markeżin Daniel De Petri Testa Ferrata, illi fakkar kif dan il-ballu storiku illi jkun organizzat sa mill-1958 u bħal dejjem se jżomm it-tradizzjoni ta' livelloli ta' kwalità illi jagħmel din is-serata waħda memorabbli. Dan l-avveniment li huwa uniku fil-kalendarju tagħna, il-fatt illi għandna il-Verdala, il-Kastell jew il-Palazz tal-Verdala, fil-Buskett, fil-mdawwar bl-istorja tal-Ordni ta' Malta, il-fatt illi nistgħu ingawdu dan l-ikel u dan l-imbit illi huwa se jkun tal-iffjen kwalità. Min-naħa tagħha Sina Buġejja, chairperson tal-Malta Community Chest Fund, fakret li l-fondazzjoni tassist il daw kollha li jiġu bżonna waqt li nnutat li l-fondazzjoni mhux biss tgħin finanzjarjament imma wkoll psikoloġikament u soċjalment lil diversi persuni. Sina Buġejja appellat biex in-nies jappoġġjaw inizjattivi bħal dawn. Min aspett ta' fundraising din hija importantissima. Aħna l-ħin kollu qegħdin isnanna l-karus infadlu l-flus għaliex aħna qatt ma nafu għada minnu ġej. U rridu nkunu preparati dejjem lesti li aħna ngħinu. Intant l-Uffiċċju tal-President ta' Malta irringrazzja l-fotografu Daniel Ċelja li b'mod artistiku bit-talent tiegħu tal-fotografija se joħroġ iżbuħija tal-Kastell Verdala f'booklet kommemorattiv illi se jitqassam matul is-serata.